Il-grupp mużikali tant popolari f'pajjiżna Extend ta' diversi prestazzjonijiet f'Sydney u f'Melbourne waqt it-tieni tur tagħhom tal-Awstralja. F'kummenti ma' One News, tnejn mill-membri tal-grupp qalu li din l-esperjenza kienet waħda ta' suċċess waqt li spjegawlna kif il-komunità Maltija fiż-żewġ postijiet laqethom b'entużjażmu kbir. Kif innota l-kantant u awtur Charles Dalli, il-mużika Maltija tibqa' għal qalb il-familji tal-immigranti li stabbilixxew lilin minn xtutna. Il-Maltin temmek sija ta' Sydney u sija ta' Melbourne kif jisimgħu mużika Maltija, kif jisimgħu l-lingwa Maltija, vera jifirħu u jieħdu pjaċir immens. Vera jgħixu il-bot mingħajr twelidhom, imma nigarantilek li Malta għadha f'qalbhom. Dan li żied jgħid li l-enerġija u l-apprezzament li rċivew minn nies jagħtuhom il-ħeġġa li jerġgħu jżuru l-Awstralja fil-futur qarib. Sa dan it-tant f'Jannar li ġej l-Extend se jnidu l-15 l-album fil-karriera tagħhom bl-isem tal-immigranti li jiġbor fih varjetà ta' stili minn rock and roll għal soft rock kif ukoll mużika ispirata mit-tmeninijiet. Godwin De Bono nota x-xogħol estensiv li hemm bżonn biex jinħolu album ta' livell għoli li jiġi ppreżentat b'mod professjonali u li joġob lis-semmija. Ix-xogħol li tieħu fih ħafna aspetti, fis-sens li kif ħad tagħmel ir-ritmu, kif ħad tagħmel il-vuċijiet għax aħna nagħtu ħafna każ il-vuċijiet li jkunu vera mimlijin u speċjalment li jinstema' daqsxejn b'saħħtu u l-kliem irid ikun jinftiem, importantissima dik speċjalment fejn jidħol il-lingwa Maltija.